Il-Parlament fakkar lill-eks deputat nazzjonalista Karl Guder fil-bidu tas-seduta tat-tlieta li fiha tqassam ktejjeb bl-ewwel diskors li kien għamel fil-Parlament bħala deputat fl-24 ta' Mejju 2010. Fi kliem l-Speaker Anġlu Farrugia dak id-diskors juri l-karattru umli u l-importanza li Karl Guder kien jagħti biex ikun veritier f'dak li jgħid. Dr. Farrugia stqar li apprezza kemm Karl kien altruist mill-messaġġi li kien jibatlu kull ġimgħa meta kellu sfidi ta' saħħa is-sena l-oħra. Il-Prim Ministru Robert Abela stqar id-diffikultà li jitkellem fuq persuna li jafa sa minn fuq il-bankijiet tal-iskola fil-kulleġġ San Luigi. Qal li ħajjet Karl hija storja ta' bniedem li ma nbidel qatt, jitrażmetti ferħ lil ħadd ieħor u jipprattika politika fejn tiddibatti l-argument bl-akbar rispett u mingħajr firda. Dr. Abela wara l-fema li bil-mod kif ġab ruħu fil-Parlament, Karl Guder qabba bir-responsabilità lid-deputati biex jipprattikaw l-istil rikonċiljatorju li kellu u jaħdmu flimkien għal pajjiż aħjar. Referenza wkoll għas-saħħa mentali bil-Prim Ministru jirrimarka kemm fadal x'isir biex tinelep l-istigma waqt li jissok tal-investiment f'faċilitajiet u servizzi. Dr. Abela qal li għalkemm il-mument kien ta' sut il-qalb huwa okkażjoni ta' ċelebrazzjoni ta' bniedem illi bi kliemu u emilu għamel ġieħ kbir lill-Parlament. Il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech stqar li għalih il-mewt ta' Karl Guder kienet qiebsa aktar minn tal-ġenituri għaliex seħħet ħabta u sabta u tilef ħabib u kollega ta' età żgħira. Dr. Grech qal li Karl Guder kien persuna li kontra kif jaħsbu ħafna li jħossu li huwa diżunur tmiss mal-politika huwa kien lest li jkun ta' servizz kif wera sa ftit qabel mewtu meta kien lest jimla l-irwol ta' Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista. Il-kap tal-Oppożizzjoni qal li l-kondoljanzi jagħmlu sens kemm il-darba wieħed jispira ruħu mill-kwalitajiet li kellu Karl Guder bħadd bissima l-irġulija l-onestà, it-tfittxija għall-għaqda li jisma' lil kulħadd u li ma jweġġax lil ħadd ieħor. Dr. Grech kappella biex kif kien jagħmel Karl nieħdu ħsieb aktar lil xulxin u wara l-fema li s-saħħa mentali ta' ħadd ieħor tibda minnha bli nħobbu lil xulxin anke jekk ma nafux lil xulxin.